Fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex, propju fejn suppost diġà hemm sptar ġdid, il-Ministru tas-Saħħa Joe Etienne Abela flimkien mad-Deputat Prim Ministru Ian Borg preżentaw proġett ieħor fejn qed iwedu għal darb'oħra sptar ġdid f'Għawdex. Irrinnovaru binijiet ġodda fl-Isptar San Luqa u ħidma ta' modernizzar fl-Isptar Keringrek. Il-Ministru Abela spjega li wara konsulenzi mill-kumpanija Ital Consult bi spiża minn but il-poplu ta' aktar minn €2 miljun ġi spjegat illi dawn l-isptarijiet se jkunu lesti sa 15-il sena oħra, ċoe sas-sena 2041 bi spiża ta' madwar €1.5 biljun. Il-Ministru spjega illi ir-rinnovar fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex se jdumu għaddejjin sal-2030 u fl-ispjega ntqal ukoll illi l-istudji ġeoloġiċi f'Għawdex u l-assessjar tal-konkrit fl-Isptar San Luqa beda biss sentejn ilu fl-2024 u b'kollox il-kumpless il-ġdid f'Għawdex se jitlesta sa 15-il sena oħra. Ammissjoni ċara illi mill-2013 sa tal-anqas sentejn ilu propju meta uffiċjalment ħadna lura 3 sptarijiet grazzi għad-Deputat Nazzjonalista Adrian Delija u l-Pija tal-Partit Nazzjonalista ma kien sar l-ebda xogħol infrastrutturali mill-barranin illi spiċċa seħeb magħhom Gvern Laburista. Inevitabilment id-domanda hija waħda: kif jista' jkollu kredibilità l-istess Partit Laburista fil-Gvern propju brabta ma' dawn l-isptarijiet? Taħseb li għandkom kredibilità fuq dawn il-3 sptarijiet għax kulħadd jaf ġar ma ġarx bil-pjan ta' Vital Stewart? Grazzi Jacob tal-mistoqsija tiegħek. Naħseb illi kif għamilt aċċenn anke fid-diskors tiegħi wieħed irid jirrikonoxxi minn fejn tlaqna u iva anke l-istorja reċenti. Bid-Deputat Prim Ministru Ian Borg jinsisti illi issa il-poplu għandu jħares il-qudiem. Irridu nħarsu l-qudiem, għandna master plan dettaljat. Għalhekk, fi kliem sempliċi dak kollu li ntqal fl-aħħar 3 manifesti elettorali tal-Labor f'dak li għandu x'jaqsam l-isptarijiet, il-poplu m'għandux jagħti kasu, wedit firħa u kliem fl-arja. Mill-2013 sal-2024 dak kollu illi kontu għettu fil-manifesti elettorali bħala Partit Laburista li bħalissa qiegħed amministrazzjoni fil-Gvern. Dak ma kien xejn minnu ġifieri li kontu għettu fl-2013 fil-manifest elettorali, fl-2017 fl-2022. Dak ġifieri għandna ngħidu illi m'għandniex nagħtu kasu fejn kontu għettu li se tibnu sptar ġdid. Kif taf tajjeb following il-manifest tal-2013 kellek konċessjoni, kulħadd jaf kif spiċċat. Net News staqsa lill-Ministru Joe Etienne Abela propju dwar din il-kredibilità bil-Ministru jisħaq illi l-Gvern Laburista kellu intenzjonijiet tajbin. Li sar jiena qatt aħna li biżżejjed li nitalmu minn dak li ma kienx daqshekk tajjeb. Bl-intenzjoni tajba kollha tal-Gvern dak il-proġett tal-konċessjoni ma wasalx. Fil-verità, żewġ sentenzi tal-qorti sabu kif kien hemm kollużjoni bejn il-Gvern u Vital Stewart biex wara 13-il sena għadna qed nistennew l-investiment imwiet.